tela fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Insellmilkom u nistedinkom għal 181 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Qed niċċelebraw il-festa kbira ta' tluħ il-mulej fis-sena u għal-eluq solenni tal-ħajja ta' Ġesu, tal-preżenza ta' Ġesu fuq din l-art. Ġesu jitla s-sema u kif ngħidu fil-kredu joqgħod fuq il-lemin ta' Alla il-Missier. Hija l-glorifikazzjoni ta' Ġesu, jew biex nużaw il-kelma li nsibu fl-Iskrittura hija l-eżaltazzjoni ta' Ġesu. Il-mewt ta' Ġesu fuq is-salib twassal għal qawmien li jwassal għall-eżaltazzjoni tiegħu fil-lemin tal-Missier. U kif ngħidu fil-kredu, nistennew jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Din hija l-idea li għaddilna San Luqa fl-ewwel qari, meta propju fil-bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli jirrakkonta tluħ il-mulej Ġesu fis-sema minn fuq l-għolja taż-żebbuġ. Ġesu li kien ħejja qalb l-apostli tiegħu biex jistennew li sseħħ il-weda tal-inżul tal-Ispirtu Santu jitla fis-sema. L-anġlu jgħid lill-apostli dak li rajtu tiela qatt jerġa' jiġi, kif rajtuh sejjer. Interessanti li f'din il-festa anki l-Vanġelu jirrakkonta l-istess ġrajja huwa San Mark illi jagħtina dan it-tmiem glorjuż, dan il-gran finale tal-ħajja ta' Ġesu. Interessanti wkoll li bħal San Luqa San Mark iġib lil Ġesu iħejji, anzi jibgħat l-apostli tiegħu biex ixandru il-bxara it-tajba. Morru fid-dinja kollha xandru l-aħbar it-tajba lil ħolqien kollu. Imma tgħid Ġesu infiret minn magħna darba l-dejjem bitluħ tiegħu fis-sema. Xejn minn dan. Fil-Vanġelu skont San Mattew li jirrakkonta l-istess ġrajja, l-Evanġelista jġib lil Ġesu jistqar jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Interessanti li fil-Vanġelu li sejrin nisimgħu Marku jagħlaq il-Vanġelu tiegħu billi jgħid il-mulej baqa' magħhom u wettaq il-kelma tagħhom bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Gran finale, Ġesu glorifikat imma huwa magħna biex jibqa' jaħdem permezz tal-Knisja tiegħu. U dan bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li aħna qed inħejju ruħna biex nirċievu mill-ġdid fil-festa kbira ta' Pentekoste li sejrin niċċelebraw daqs ġimgħa oħra. Ibqa' magħna mulej, ibgħat fuqna l-Ispirtu tiegħek biex bil-qawwa tiegħek inxandru l-ġmiel tal-Vanġelu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.